ma smajtux, illi qed nagħmlu xi ħaġa aħna tal-imġienen ukoll. Fil-fatt, minn issa sal-aħħar tas-sena, ġifieri qisu baqa' xahar u iktar, min minnkom se japplika, min għadu ġdid, min għadu qatt ma kien magħna, jista' jieħu l-programm tagħna għal €20.18. Għażilni ħapposta għas-sena 2018, allura 2018. Mela minn issa sal-aħħar tas-sena, ħanħeġukom li idealment tiġu 3 darbit fil-ġimgħa, tajjeb, biex tkunu f'ambjent ta' grupp. Nofsija session, nofsija intensiva, ġifieri nużaw ġisimna kollu, biex naħarqu x-xaħam u anke nittonjaw. Għaliex? Ħalli waqt li forsi l-oħrajn ħadd ieħor ikun qed jiekol u ma jagħmel xejn, inti xorta tmur għal dawn l-events, però matul il-ġurnata tkun qed tipprepara għalihom dawn l-events billi tikol differenti milli ħadd ikol fil-għaxija u billi tkun qed tagħmel it-training ukoll. Ħalli meta jasal Jannar, flok ma tellawk bejn 3 u 7 kilos average illi ħafna nies madwar id-dinja jtellaw, inti forsi tibqa' fejn inti jew aħjar minn hekk anke jkun hemm min jibda jitlef ix-xaħam. U għaliex le, li tagħmel ħafna sens. Jekk inti ngħidu aħna kellek itla fil-miliet, fin-New Year, New Year's Eve, xi staff party, ma jfissirx li x-xahar kollu għandek inti tnellaħ bil-Malti, tajjeb, imma tista' nkassib dan il-bilanċ, b'tali mod li dal-bilanċ mhux biss jagħtik iktar enerġija, għax inti tkun qed tagħmel it-training u tkun qed tħossok ħafna aħjar, imma wkoll dan l-istess bilanċ għax inti qed tagħmel it-training ħajjajnek biex tieħu pjaċir iktar waqt dawn l-avvenimenti mingħajr ma tħossok dik il-guilt ta' kemm qed intella xaħam, kemm qed inħossni ħażin, etc. Anyway, u din hija l-page il-website illi għamilna fil-fatt, illi qed jispjegalek ukoll illi għax kien hawn minn diġà nista' dar-programm nużah f'Jannar iwa, tista' minflok tużah għall-ewwel 3 ġimgħat ta' Jannar, mela flok ma tagħmel xahar u fuqhom issa tista' tużah għal 3 ġimgħat l-ewwel 3 ġimgħat ta' Jannar, però mhux aħjar jew kif ħanaraw dal-waqt ma tħallix inti l-pejs tiela mill-imbagħad ittellaw sa Jannar, imbagħad f'Jannar ħafna disprament biex tinżel. U fil-fatt kif ħataraw anke l-isfel tal-website stess għandkom il-link imniżla hawnhekk, nistgħu nkomplu niżlin, tajjeb nistgħu niżnaq iktar. Fej fil-fatt ħajkollna anke di spjegazzjoni insomma tal-affarijiet li kemm għattilkom naqra fuq il-video. Ħajkollna xi bonuses żgħar ukoll ġejjin dal-waqt illi fil-fatt ħajjejnukom biex anke dak li tagħmlu mid-dar ikun aħjar ukoll fil-fatt dan huma stampi xi ftit stampi ta' wħud mill-membri tagħna jitrenjaw. Tajjeb. Emmi, mela, issa, apparti il-fatt illi hemm anke 6 sessions minn fejn tażlu mit-tnejn sal-ġimgħa u għandna anke sessions fil-weekend, ħajkollna wkoll meeting żgħir, consultation żgħira biex insiru nafu daqsxejn il xulxin. Fiha ħanitkellmu naqra fuq f'xi xedbatu fejn tixtiequ li taslu u kif jekk il-bambiriet nistgħu naslu hemmhekk bil-mod il-mod insomma, nkunu grupp żgħir tkun consultation interessanti wkoll. Mela, però qed nagħtu wkoll bonuses illi jistgħu jgħinukom. Jekk il-bambiriet għal Jannar, anke jekk tibdew il-programm issa, ħajkun hemm anke dan il-booklet żgħir illi ħajkun fuq l-internet e-book. Illi aħna sejjaħnilu is-6-day post-holiday detox program. Mela, mit-2 ta' Jannar nixtiequkom li tibdew tħossukom ħafna aħjar billi tneħħu dawk iċ-ċertu toxins tal-imbarazz li nkunu kilna matul il-holiday season b'dawk is-6 ijiem illi inti titnaddaf xi ftit jew wisq. Da ħajkun inkluż ma' dal-programm ta' €20.18 illi qed ngħidu. Apparti minn hekk, grazzi għal Kvispa, Dikal House, il-Paradise Bay Lido u l-Ju Bistro tal-Manċis ħanatukom ukoll discount cards u voucher cards, again bħala parti mill-programm. Iġifieri għal daw €20.18 mhux biss tistgħu intom tagħmlu unlimited sessions għal xahar sħiħ jew għal ewwel 3 ġimgħat ta' Jannar u mhux biss ħajnukom anke fuq l-ikel, però wkoll ħajkollkom discounts biex dan il-Black Friday deal insomma nibqgħu nsebħuh u ntejbuh ukoll. Ħanużu daqsxejn iktar iwa importanti, ħanagħmlu ġabra wkoll ta' fost l-aqwa 10 fitness u fat loss articles u videos illi għamilna matul iż-żmien jew li tqajna magħhom aħna stess matul iż-żmien ikun interessanti immens illi anke tla kollu. Mela, ħatimxu mal-link illi anke għandkom ma' dan il-video u jekk għandkom xi diffikultà tistgħu tkellmuna tibgħatulna private message jew iċċemplu anke fuq in-number li ħataraw illi huwa 99003909 99003909. By the way, tistgħu anke dal-programm kif qed jagħmlu ħafna nies ukoll tixtruh għal-familjari tagħkom, jew ħbieb tagħkom. Għandna nies li anke qed jixtruh bħala Secret Santa biex min jitlalhom mix-xogħol jew il-ħbieb ituh dan il-programm għax jafu li jixtieq jew tixtieq titlef ix-xaħam. Why not? €20.18 nemmnu li jista' jgħin lil kulħadd għax nafu wkoll hemm ħafna spejjeż dal-miliet mela raġuni oħra l fejn għamilnieh vera rħis biex dak li jkun ma jkollux skużi għalfejn ma jagħmilx l-exercise f'ambjent ta' grupp
u anka taħt wid ta' coach jew coaches illi qed jaraw mhux biss x'qed tagħmlu ma ħajdulkom kif tagħmluhom ħalli ġibu l-aqwa riżultati anka tibdew minn dan il-programm stess li ħajibda jgħinkom mill-ewwel. Mela, ħan niżlaq xejn iktar ma nafx iktar, iwa bħal kollox kull programm aħna jkollu anka 30 day money back guarantee jgħidula, jiġifieri jekk intom il-programm ma jogħġobkomx fl-ewwel xahar li tagħmluh within that month tistgħu anke titolbu l-flus lura, ħan niżlaq xejn iktar. Dak huwa ġabra insomma tal-jadni kan spjegajtilkom ukoll. Mela, il-valur b'kollox tal-programm ikkalkulajna li tal-inqas huwa 250 euro, però intom ħatoħduh għal 20 euros 18 cents biss. Jekk taħsbu li oċobkom xi ħaġa, tallimtu xi ħaġa, eċċetra ħantlobkom tagħmlu like jew love u jekk iġobkom anke share. Rari nitolbukom pjaċiri għax aħna ħobbu nagħtu. Però kultant nħossuna tajjeb li programmi bħal daw jirnexxu biex ngħinu aktar nies. Allura ħanitlobkom li tagħmlu anke share u tibgħatu forsi anke private message eċetera li sħabkom lin-nies kollha li tafu. Grazzi, niltaqgħu jekk nistgħu ngħinukom kmandana.